L-għodwa tajba l-kulħadd ta' kif għadhom kif daqqu l-10:15 dal-għodu edizzjoni speċjali ta' l-aħbarijiet marbuta naturalment mal-wasla tal-vaċċin kontra il-COVID-19 f'pajjiżna. Kif tafu, Malta illum qed tilqa l-ewwel 10,000 doża tal-vaċċin kontra l-COVID-19 wara li l-Awtorità Ewropea għall-Mediċina approvat dak ta' Pfizer u BioNTech jemilu. Il-Kummissjoni Ewropea wkoll approvat ir-rakkomandazzjonijiet biex dan jitqassam lill-istati kollha membri ta' l-Unjoni Ewropea. Għada il-ħadd imbagħad se jibda anki t-tilqim l-ewwel ħaddiema tas-saħħa f'pajjiżna ħajkun hemm l-ewwel 55 persuna li se jiġu imlaqmin fosthom dawk li jaħdmu fit-taqsima tal-mart infettiv ħajkun hemm ukoll membri fil-qasam mediku li jaħdmu fil-qasam fit-taqsim anzi tal-kura intensiva u anki dawk li jaħdmu fid-dipartiment ta' l-emerġenza parti ukoll il-ħaddiema li jaħdmu fis-swali fejn hemm pazjenti pożittivi għal COVID-19. Imbagħad minn nhar it-tnejn li ġej u kull nhar ta' tnejn se jaslu aktar dożi tal-vaċċin f'pajjiżna. Naturalment, b'ħidma mill-awtoritajiet Maltin, Malta tajb ngħidu din importanti li ngħiduha se jkollha iktar dożi milli hawn popolazzjoni f'pajjiżna, ġifieri Malta ħasbet biex ikollna dożi tal-vaċċin aktar milli hawn nies jgħixu f'pajjiżna. Mill-kumpanija Moderna pajjiżna mistenni wkoll jirċievi 100,000 doża u miljun ieħor minn AstraZeneca fost oħrajn. Biex inkunu magħkom dal-għodu f'xandira diretta miegħi fl-istudju wkoll ħajkolli lil Dr. Chris Barbara, naturalment ma' Dr. Barbara se nitkellmu dwar il-wasla tal-vaċċin f'pajjiżna. Dr. Barbara, ġurnata importanti fl-istorja ta' pajjiżna. Ħaġa nsellem lilek u telespettaturi kollha naħseb hija ġurnata storika, naħseb l-emozzjoni li għandna aħna kollha bħalissa illi jiena rajt ħafna tilqim jasal f'dal pajjiż fejn qatt ma kellna, chicken pox, pereżempju dawla fejn il-ħosba meta konna żgħar. Aħna konna fl-antik meta kienu hawn il-ħosba, il-mamat poġġini ma' tfal oħrajn biex taqbadni l-infezzjoni għax tintendi dawn l-infezzjonijiet meta taqbdek tkun għadek żgħir inqas ikun hemm ċans ta' komplikazzjonijiet, imma daw kif qed naraw illum bl-imwiet bil-COVID, eċetera, ikollhom il-komplikazzjonijiet il-mart. U it-tilqima ħat ifrankanna l-ewwel ħaġa dat-tip ta' ħajja li qegħdin ngħixu bħalissa. U fl-istess ħin daw il-komplikazzjonijiet illi ħasra ibikmuna aħna meta jaslu. U minn żmien li Edward Jenner l-ewwel darba ivvinta t-tilqim, dak kien l-ewwel xjentist li l-ewwel darba. Kienu morru lura dok. U morru ħafna snin lura, ġifieri daw qed ngħidu fl-40-50 tajjeb. Illi kien hemm dak iż-żmien is-smallpox illi llum l-għaqda dinija tas-saħħar nexxiela teqret minn wiċċ id-dinja. Illum issemmi smallpox ħafna nies laqqas jafu x'inhi qatt ma ltqajna, stampi biss qed naraw, ikollok ishom blisters kbar mal-ġilda kollha u tmut bin-nifs, ġifieri xi ħaġa simili bħalma qed naraw illum. Imma dan duna li kienet taqbad lil baqar u jekk tista' tuża dak l-ilma tal-fluidu ta' dak il-musmar li ġejja mill-baqar u tinjetta fil-bniedem se tipproteġi kontra dil-marda irrieda fil-bniedem. U llum naħseb ġurnata storika illi x-xjenza fi żmien perjodu ta' ftit xhur irnexxiela toħloq revoluzzjoni sħiħa u tagħmel dal-każ għandna Pfizer illum li se jaslu hawn Malta l-Pfizer BioNTech li hija żewġ żwiemel fit-tilqim il-Ġermaniżi tajjeb mal-Amerikani naqdu flimkien u naqdu flimkien biex niġġieldu kontra din dal-virus li ħoloq in-natura u x'hekk ġifieri in-natura dejjem hekk għaddejja u hekk għandna protezzjoni. Ekku, protezzjoni. Aħna bdejna propju l-2020 bnistennew biex ngħidu hekk li l-virus jasal Malta. U tajb ngħidu li s-sena 2020 ħanalquha b'mod pożittiv. Konna fl-imkien meta l-ewwel bdejna nħabbru li kellna l-ewwel każijiet hawn Malta ara kemm lura f'Marzu. Ekku, ma llum naħseb iktar bid-bissima
illi issa għandna arma biex fl-aħħar narġgħu naraw illi bil-mod u dejjem nafżaw. Il-ħajja ħatiġi għan-normal, però ma nerħulux il-virus dejjem jieħu l-opportunità u nibqgħu attenti kif qed tarawna bil-visors, bil-maskri, eċetera, sakemm l-awtoritajiet tas-saħħa jarġgħu jgħidulna isma' nistgħu nidħlu fin-normalità tas-saħħa. Mela jiena li kont ngħidlek bdejna l-2020 ġie il-virus fid-dinja, Malta kienet qed tistenni f'Marzu fil-fatt il-virus tal-korona ġi hawnhekk u naturalment issa qegħdin nagħlqu din is-sena fuq nota pożittiva, naturalment il-vaċċin se jasal propju minn hawn u ftit tal-ħin ieħor xaqta dawl biex ngħidu hekk għal pajjiżna u anke għad-dinja. Li rrid ngħid illi rajna daw il-ħafna tip ta' tilqim kollha jaslu u kien pereżempju ħafna nies telespettaturi jafu l-polio myelitis, il-polio tajjeb. Illum m'għadux naraw każijiet ta' polio għaw Malta. Minix ngħid tara xi wieħed l-ewwel hemm, xejn assolutament. Jiġifieri għandi ċertifikat l-isptar dendiltu fl-uffiċċju illi l-għaqda dinija ta' saħħa tgħidilna Malta m'għandna ebda każ ta' polio. Għaliex għandna t-tilqima u aħna meta bniedem jitwielet ittieħ tad-difterite tal-polio. It-tilqim vera jaħdem u għalhekk importanti illi għandna arma bħal di kontra daw il-viruses. In-nies illum tgħallmu ħafna ftit ilu qed naraw il-virus qed jagħmel daw il-mutations, daw l-iżbali. Da kultant u ħafna drabi tiġi favur tiegħu u jkompli jipprova jakkisna, tajjeb. Imma aħna bl-intelligenza tal-bniedem li l-virus m'għandux assolutament, aħna qed nikkreaw xi ħaġa illi qed nipproduċu dawk l-antibodies, dawk is-soldati fid-dem biex ikunu kapaċi kumbattu dal-virus kif jiġi mhux isibna hekk għal rrieda kif għamel issa u aħna kulħadd jinħebba bil-visors u jibqgħu ġewwa eċetera. Kemm taħseb imma dan il-vaċċin se jkun bidu ġdid, bidu ta' tama għall-poplu Malti u anki għad-dinja biex ngħidu. Jiena ħaġa li ngħid, ġifieri jien issa kien hemm dokumenti voluminużi ħafna illi jiena u l-kollegi tiegħi kollha rajnihom l-Awtorità tal-Mediċini Ewropea flietom kollha biex tagħti il-liċenzja. Għax inti biex tagħti il-liċenzja trid tkun taf li dan huwa sigur. Jiġifieri aħna kollha ħadna l-ġurament bħala tobba primum non nocere. Qabel tagħmel xi ħaġa fuq pazjent dejjem oqgħod ċert illi inti mhux se tagħmel ħsara lil dak li jkun. U kieku jien illum mhux qiegħed hawn. Wiċċek minn quddiem. Bla dubju ta' xejn, għaliex studjajni ħafna nies qalu għax da minni fi 3 xhur, 4 xhur. Għax kien hemm ċertu ħaġa dak li jkun jagħtina xi side effects long term. Dal-messenger RNA forsi jkollna ċans il-qudiem nitkellmu dwaru. Ilu jintuża fl-onkoloġija fil-pazjenti tal-kanċer b'suċċess kbir għal dawn l-ħara 10 snin. Jiġifieri kieku kellna long-term side effects diġà konna se narawhom, kieku aħna mhux se nagħtu, mhux aħna biss, jiġifieri il-Medicines Authority ta' Malta tagħti l-liċenzja wkoll. Imma wkoll il-Medicines Authority Ewropea l-EMA ukoll tagħta kif ukoll li ngħatat l-Amerika u f'ħafna pajjiżi oħrajn. Jiġifieri daw id-dokumenti, trials, it-trials pereempju tal-Pfizer li se tasal illum, ippruvawha mhux fuq 50 ruħ, 100 ruħ jew 1000 ruħ, 44,000 ruħ, ġifri f'daw it-3 xhur kien aċċellerat veru, imma n-numri kollha baqgħu l-istess. U għalhekk ngħid importanti ħafna illi nafu li issa fl-aħħar qed naraw id-dawl u għandna soluzzjoni għal dal-virus ġdid li feċ u bix-xjenza u l-intelligenza tal-bniedem u l-għajnuna tal-bambina xil-wara kollox u tagħna l-intelligenza tagħna, erġajna rnexxielna nsibu kif nistgħu nikkumbattu. B'mod sempliċi anke biex jifhmuna dawk li qegħdin isegwuna minn ġewwa djarhom, forsi tgħidilna ftit kif inħoloq it-tilqima tal-COVID-19. U naf li il-perjodu ma kienx perjodu twil, imma kif qed tajjeb inti saru 50 xhur saret affarijiet li s-soltu ndu 3 snin jew iktar biex nagħmluha. Naħseb rajni ħafna stampi ta' dan il-virus bħal kwalunkwe virus oħrajn. U dan ikun tont bil-ġenetika tkun ġo fih u fil-wiċċ ikollu isu ħafna labbar da, tajjeb ħafna labbar.
L-immunità tagħna dawk is-soldati fid-dem dejjem ngħidilhom jien il-Forzi Armati ta' Malta li minn hawn insellmilhom għax se jgħinuna wkoll fit-tilqim biex joħdulna ħsieb fejn aħna se nerfgħuhom daw. L-immunità tagħna se tara fl-ewwel dawk il-labbar. Dawk il-labbar l-ewwel ħaġa li ġifieri daw l-iktar ħaġa li tistimula li jiena nagħmel reazzjoni kontra l-virus huma dawk il-labbar. Allura din it-tilqima mhux se jkun fiha ebda biċċa ta' dal-virus, dak li se ninokula biċċa mill-virus, le assolutament, tara xjenza kemm hija avvanzata. Poġġiet parti mill-ġenetika, tajjeb, li seġġala jagħmel biss minn dal-frak tal-abbar. Tajjeb, m'għandek ebda virus ġo fik, il-ġisem tiegħek se jaraf dan il-proteina, din l-labra, u se jipproduċi l-antibodies daw is-soldati fid-dem kontrija. Kif imbagħad intiltaqa' mal-virus? Ikollok. U se jara dan l-abbar u se jieklu, jiġġilidlu, tajjeb. Jiġifieri jara xjenza x'revoluzzjoni sabiħa għamlet. Fl-antik konna nagħtu biċċa mill-virus. Ħansaqsik mistoqsija li naħseb forsi minna tisegwina minn ġewwa daru forsi jistaqsi. Jiġifieri kull min ħajħu t-tilqima mhux se jirċievi il-virus ġo fih. Assolutament. Spjegaħilna ftit di b'mod li inti kull ma se tirċievi huwa dak il-messaġġier, tajjeb. Il-messaġġier se jidħol fil-muskolu tagħna, fiċ-ċellola tagħna, u ċ-ċellola tagħna se tibda tipproduċi għax iċ-ċelloli tagħna dejjem jimmultiplikaw. Sfortunatament dejjem nikbru nixjieħu aħna biż-żmien, tajjeb, iċ-ċelloli dejjem jimmultiplikaw. Meta jimmultiplikaw se jkun hemm dal-messaġġier hemm ġew u se jġala tipproduċi daqsxejn minn dan il-labbar. Mhux se jipproduċi l-virus, se jipproduċi dil-proteina isa labra. Il-ġisem tagħna se jinduna li daw il-labbar mhumiex parti mill-ġisem tagħna u se jipproduċi ċelloli bojot, lymphocytes, B cells, T cells, biex għan nitolfa ħafna komplikazzjonijiet, imma dawn huma li ngħidilhom is-soldati. Daw se jibqgħu hemmhekk, l-ewwel doża se nipproduċu ftit minnhom, infatti wara l-ewwel doża jgħidu xi 50% jkunu protetti, tajjeb. Imma mat-tieni doża wara 21 ġurnata f'dal-każ tal-Pfizer se nieħdu t-tieni doża l waħda qed nipprajmjaw daqsxejn. U mbagħad in-numru ta' soldati se jkollna armata sħiħa biex jekk jersaq il-virus lejn l-efficacy, l-effectiveness kemm hu effettiv dan il-virus huwa 95%, per esempio tal-influenza naraw li tkun xi 60%. Jiġifieri din it-tilqima kważi qed ngħidlek mirakli qed tagħmel, effettiva, hija safe. Nafu illi l-immunità tagħna ħadd tiġi prajmjata tajjeb, il-ġisem tagħna se jirreaġixxi kontra din it-tilqima għaliex għax se jkollna ħafna soldati fid-dem, se jkollna ħafna antibodies. U kif jista' jirreaġixxi l-ġisem tagħna? Forsi tina jiena nista' ngħidlek għaliex hu jagħmellek bħala side effects u ġieħ fejn tieħu t-tilqima daqsxejn nefħa ħmura il-muskoli, aħna bil-Malti ngħidu uġieħ fl-għadam, ikun uġieħ fil-muskoli propja, jitella lek id-deni għal xi jumej, eccetera. Jien ċempilt il-kollegi tiegħi Baltin li qed jaħdmu fi sptarijiet l-Ingilterra u ċempluli u ħadu pjaċir il-bira u l-birat l-ula qed inkellem qalu li meta titkellem toqgħodx tajt li se jkollok ħafna side effects għax aħna laqas sejna l-labra u laqas ġranna xejn. Però jista' jkun li mat-tieni dosa dak li jkun peress li jkollok ħafna iktar antibodies formati iva jkollna daw side effects. Ma jimportax, ma neħdux jekk qegħdin f'uffiċċju kollha noħduha f'daqqa fl-istess ġurnata biex jekk il-bniedem irid jieħu ġurnata sikk jew tnejn. Għaliex ħabba l-effetti ta' din it-tilqima jista' joqgħod daqsxejn mistrieħ id-dar. Imma verament hija prezz żgħir li se nħallsu kontra il-benefiċċju kbir illi aħna se nkunu protetti kontra din it-tilqima. U l-effett kemm idum meta wieħed Dikka irridu narawha peress li hija tilqima li għadha ġdida aħna se nibqgħu insegu u Pfizer ukoll se tibqa' segwi l-andament ta' se jiġri wara t-tilqim u ma neskludux illi b'mod regolari forsi kull sena jew kull sentej narġaw nieħdu booster bħalma nieħdu tal-influenza, dak li jkun tistiednu biex jarġa' jieħu booster ta' din it-tilqima. Jiġifieri ara qed nifhem sew, wieħed ħejħu l-ewwel tilqima.
Ekku, dik hija day zero. On day zero se tuħu l-ewwel tilqima. Jaddu xi 20 ġurnata. 21 ġurnata. Din fil-każ tal-Pfizer li hija tilqima li se tasal bl-ajruplan minn hawn ftit ieħor. Għax imbagħad hemm kumpaniji oħrajn il-Moderna li hija Amerikana għandek ftit iktar ġranet fejn tistenna bejn l-ewwel waħda u t-tieni waħda, u mbagħad l-AstraZeneca ukoll għandek ġranet differenti bejn l-ewwel doża u t-tieni doża. Però tal-lum li se tasal għandek 21 ġurnata. Sewa, dawk li għedin seguna minn ġewwa djarhom propju bħalissa, forsi huma ftit xettiċi, forsi jbattu minn xi kundizzjoni fil-ħajja tagħhom, u forsi din itellgħu u jniżlu x'għandhom jagħmlu dwar it-tilqima tal-COVID-19. X'ikun il-kumment tiegħek bħala espert biex ngħidu hekk? Ma kull tilqima għandna l-prekawzjoni li għandna nieħdu. Tal-influenza ma tistax tieħu bajt, pereżempju, f'dina min huwa allerġiku għal bajt jista' joħodha, tajjeb. Però peress li hija immunogenika se tella ħafna antibodies inti min ibati b'allerġiji, tajjeb, importanti dejjem ikellem it-tabib tiegħu. Allerġija sempliċi ta' daqsxejn allerġiku għal daqsxejn ikel, għal xi xejjex, xi fjuri, dika ma jimpurtax, tista' toħodha xorta waħda. Però ma nħallukx titlaq immedjatament wara l-intuk it-tilqima u nżommuk daqsxejn minuti osservazzjoni, tajjeb? Għax aħna fiċ-ċentri tas-saħħa nselħilhom minnaw għax naf kemm ħadmu mis-CEO l-isfel biex jaraw li għandhom il-kliniċi kollha armati u wkoll b'dawk l-injezzjonijiet li jkun hemm bżonn jekk xi ħadd se jirreaġixxi. Kif rajna kien hemm xi żewġ każijiet anke l-Ingilterra li kellhom din ir-reazzjoni. Importanti li dejjem tkellmu t-tabib tal-familja tagħkom. Jien diġà kelli seminars ma' infermiera, ma' tobba, eċetera li jaħdmu l-isptar. Ser nagħmlu issa seminars ukoll virtuali għax il-virus għadu magħna issa mat-tobba tal-familja, ċert li t-tobba tal-familja nara fin-network li jiktbu huma jafu ħafna u studjawhom sew dawn it-tilqim. Allura intom dejjem ħoddu pariri mill-ċentri tas-saħħa u mit-tobba tal-familja tagħkom. Ekku, wieħed għandu mela kif qed jgħid tajjeb il-virologu li dalgħodu sab iċ-ċans u naqgħod magħna għal din l-edizzjoni speċjali ta' l-aħbarijiet li wieħed huwa importanti li jieħu l-parir mingħand it-tabib tiegħu u m'hemmx għalfejn wieħed joqgħod jibża. Assolutament, assolutament. Hawn ċertu kondizzjonijiet ukoll, hawn kondizzjonijiet neuroloġiċi pereżempju. Minu bid-diabete, daw kollha jistgħu joħduhom, anzi min għandu mart respiratorju, tip ta' ażma, eċetera. Nafu li l-COVID hija marda respiratorja wkoll, allura dawn huma nies vulnerabbli u iktar ċans ta' komplikazzjonijiet, allura daw huma l-iktar nies li jiena nissuġġerilhom biex jieħdu din it-tilqima. Jiġifieri jiena naħseb isa win-win situation di illum, jiġifieri vera żmien il-miliet naħseb li sbaħ rigal illi kulħadd se jirċevi huwa illi se nifrankaw l-ewwel ħaġa tal-imwiet biex inkun ċar minn hawn. L-ewwel nies li se jibbenefikaw minn din it-tilqima huma l-anzjani tagħna li nafu imsiken huma msakkrin fid-djar tal-anzjani, eċetera. Bħalissa kull ma stajna ngħidulhom il daw in-nies huma għodu attenti u staħbew. U dawn ilhom fil-moħba tagħhom dax-xhur kollha. Smajna l-kummissarju tal-mart mentali, għajdinna jaħassra kemm hawn nies qed ibatu b'depression, mart mentali. Għax meta inti tkun b'dil-biża' moħbi, eċetera, dan se jaħkem il-moħħ, tifhem. Però llum nista' ngħid ibqgħu attenti imma fl-aħħar nafu li għandna aħbar tajba li dat tilqim se jtina s-soluzzjoni. Bla dubju, se nieħdu żewġ dożi tal-vaċċin, nafu li dawna id-dożi se jkunu ta' benefiċċju għal ġisimna. Meta wieħed iqis l-imwiet li kien hemm madwar id-dinja, sfortunatament anke f'pajjiżna kellna imwiet. Mitej kasu fuqhom issa, tifhem. Kieku kellna t-tilqim forsi ftit qabel, forsi konna nifrankawhom daw, ma naħseb l-accelerazzjoni ta' dir-rivoluzzjoni kif kreaw dan it-tilqim daqshekk malaj ma setgħux jiġru iktar malaj. Però l-irrid ngħid għalkemm ġrew ix-xjentisti u kreaw din it-tilqima
ikkreaw il-qima li hija b'saħħitha, li hija effikaċi u li hija safe. Kif U li rridu nserħu rasna. U rridu nserħu moħħna li din se tkun is-soluzzjoni tagħna. La darba jkollna nkunu ħadna t-tilqima, naturalment, irridu xorta waħda nieħdu l-prekawzjonijiet. Ma nistgħux naqbdu nneħħu l-maskra mill-lum għal-għada. Assolutament. Irridu nibqgħu nżommu anke d-distanza bejnietna. Irridu nibqgħu forsi anke tagħti l-appell tiegħek lil dawk li qegħdin isegwuna. Irridu nibqgħu għaddejjin bl-istess attenzjoni preċiż li konna, però mingħajr iktar biża' li x'nafu li issa se jkun hemm ammont ta' nies li jkunu tiġà protetti, tajjeb, però qabel ma jkollna dik li ngħidulha il-herd immunity għax ċertu nies huwa kontraindikat li tagħtihom, ċertu nies ma jistgħux joħduha din it-tilqima. Allura jien bl-emil ħadd it-tilqima jiena se nkun qed nipproteġi l-ħaddieħor li ma jistax. lil min ma jistax joħodha. Għaliex jekk nilħu 70% skont studji li saru fl-Italja, eċetera, aħna nilħu dik il-herd immunity, ġifieri aħna qed inkunu protetti biex meta l-virus jiġi jaqbes minn fuqi għal fuqek u inti ħadd it-tilqima il-virus se jibqa' f'wiċċu għal se jsibdaw is-soldati Li qegħdin se jieħdu azzjoni. Bla dubju. U dik illi issa se jiġri illi aħna jekk ikollna 70% tal-popolazzjoni illi jkollha di l-immunità, il-virus ma jistax jibqa' jinfirex bil-mod li kienet jinfirex qabel. Jiġri hija tant aħbar tajba. Rrid infakkar ukoll illi wara li ħadna tiġa semmejt ftit iktar il-qoddim fil-programm, 50% minna se jkunu protetti bl-ewwel doża biex nilħu 95%, 95%, irridu nkunu ħadna it-tieni doża wkoll. Infakkar li jkun baqa' 5% li għalkemm ħaddu żewġ dożi se jibqgħu ma jkunux protetti, ma l-oħrajn li jkunu ħadduha se jipproteġu lilhom. Mbagħad irridu ġifieri l-ewwel ġurnata li ħadna t-tilqima, 21 ġurnata ħadna t-tieni doża, mbagħad għandek ġimma jew ġimagħtej biex inti jibdew jimmultiplikaw daw is-soldati fid-demm u jkollok l-armata mhux kif ħadd it-tilqima se tkun protett, se jieħu ċertu numru ta' ġranet isu qed ngħidu 21 ġurnata mbagħad ġimagħtej, għandek kważi xahrej sakemm inti tista' serraħ moħħok li għandek l-immunità. Mela, li se nagħmlu dot se ninaqdu ma' l-analista Steve Ellul, se ninaqdu miegħu permezz ta' Skype, se nitkellmu ftit anki dwar din il-ġurnata li żgur ħatibqa' imminaqxa fl-istorja tagħna il-Maltin bla dubju, illum hija ġurnata importanti wkoll għal pajjiżna. Se nsaqsi l-istess mistoqsija li saqsejt lilek dot lil Steve Ellul. L-għonet insellimlek Steve. Insellem lilkom, insellem il-virologu, kull min qiegħed jarana dal-għodu. Kemm taħseb li il-vaċċin li propju qed jasal propju f'pajjiżna minn hawn ftit ieħor anke ħanibdew insegwu l-filmati fuq l-screens tat-televiżjoni tagħna, kemm taħseb li dan il-vaċċin se jkun game changer biex ngħidu hekk anki fl-aspett ekonomiku? Fil-fatt, nemmen li ħajkun game changer importanti ħafna. U dan rajni anke matul din is-sena meta kien qed ikollna waves differenti. Għal dak il-perjodi fejn madwar l-Ewropa ngħid kellna andament pjuttost kajman tal-virus, ġifieri rajna n-numri neżlin, l-andament ekonomiku bil-mod Skużani Steve, ħajkolli nerġa' waqfek, jiddispjaċini għax iridu ninaqdu biex naraw il-filmati li tal-ajruplan ovvjament ġej minn Amsterdam bil-vaċċin qegħdin fil-fatt naraw il-wasla tiegħu, ċertament li dawna ħajkunu stampi li ħajbqgħu imnaqxin anki f'moħħna awsalla biex ngħidu hekk raġġ ta' dawl biex pajjiżna wkoll ikompli naturalment għaddej bħal pajjiżi oħrajn bil-ħajja normali tiegħu dan għall-vaċċin. Huwa mument storiku, sinċerament, illi se jibqa' mnaqqax fl-istorja ta' pajjiżna. Bla dubju ta' xejn, 26 ta' Diċembru. Ix-xhur kollha kulħadd jaħdem lejl u nar għaddejjin kontra dat tilqim, issa nafu li minn dal-mument il-qudiem it-tilqim u l-arma kontra dal-virus qiegħda magħna. Ħaġa li kważi temozzjona ruħek meta tibda tara daw l-immaġini għaliex sinċerament tu ġifieri se tipproteġi ħafna nies bil-mewt din, se tipproteġi ħafna nies minn dbatija kbira. Mhux biss min-naħa ta' saħħa,
imma wkoll anke sinċerament min-naħa tal-ekonomija tal-pajjiż. Fil-fatt għadna kif anki rajna lill-Prim Ministru Dr. Robert Abela u anki lid-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa Chris Fern li huma hemmhekk qegħdin jistennew bla dubju bħal poplu Malti u Awċi jistennew il-wasla ta' dan l-ajruplan li nistgħu ngħidu ħajamel timbru fuq kull persuna Maltija. U se jsalva l-ħajjiet tan-nies, jiġifieri fej qabel it-tobba tagħna tal-ITU, eċetera, kienu l-emerġenza, swali tal-mediċina. Kulħadd jagħmel mill-aħjar, tajtx kemm infaqna flus fuq mediċini, vitamini, kull ħaġa li bdejna naqraw li ngħidu di tista' tgħin għall-COVID, bdejna nippruvaw nordnawha ħalli tkun hawn Malta fil-pajjiż qabel joħodilna xi ħadd ieħor. Kienet isa tiġrija u għal dak tilqim tiġrija wkoll kienet. Ekku, diversi atti biex ngħidu hekk biex anki l-poplu Malti minn dan it-tilqim ħajkonna iktar milli suppost, ħajkun hawn aktar tilqim dosi Iva, bla dubju ta' xejn. Irridu niftakru li kull persuna f'dal każ se tieħu żewġ dożi, allura n-numri kollha trid timilhom diviżjoni bitnej tajjeb, u aħna ridna nkunu ċerti li anke jekk xi ħaġa inti jkollok daqsxejn moħħok misri li għandek ftit iktar milli supposti kollok. U hekk nistgħu nserħu moħħna illi għandna għal kull min jixtieq jieħu tilqima, ngħid kull min jixtieq għaliex maħniex nobbligaw il dak li jkun jieħu tilqima, ġurija xi ħaġa volontarja imma se tkun qed tipproteġi mhux biss lilek innifsek imma qed tipproteġi lil ħaddieħor. Jiġifieri xi ħaġa ta' altruiżmu sabiħ ammens u nafu li x-xjenza llum ikkreatilna daqshekk f'perjodu qasir xi ħaġa li aħna nistgħu nipproteġu ruħna kontra tal-virus li tant ħoloq problemi d-dinja kollha. Jiena fil-bidu laqas kont ngħid se jasal Malta miċ-Ċina daf daqshekk żmien id-dinja ta' taħt fuq. Totalment. U naħseb m'hawnx persuna waħda li ma effettwaħiex dan il-virus. Forsi ma effettwaħiex għax ma ħaditx l-infezzjoni dik il-persuna, imma effettwa b'mod ieħor li trid tingħalaq id-dar, illi ma setax tmur fil-bidu għand il-hairdresser, illi ma setax issifer. Id-dinja kollha, l-ekonomija, il-but ta' dak li jkun jista' jkun ġie effettwat. Ħafna nies żgur effettwawhom. Kulħadd beda jarma kullum kien bil-perspex, bil-plastik, eċetera. U qed naraw kif kollox inqaleb ta' taħt fuq, però nirringrazzjaw il-bambin, kulħadd beda jarma ruħu kontra il-virus li jittieħed biqtar jgħat assolutament da ma jiġix fuqna. Sfortunatament kien hemm ħafna nies li ġew effettwati. Dot, ħanerġa' nitkellem mal-ħabib tagħna Steve Ellul li huwa analista finanzjarju. L-ewwel waqqaftu waqt li rajna l-filmati tal-ajruplan forsi jgħidilna ftit ix-xeni li rajna qudiemna fil-fatt il-wasla tal-vaċċin f'pajjiżna x'differenza se jagħmlu se tagħmel din it-tilqima anki fil-poplu Malti u anki għan-negozji. Indubjament, kont qiegħed nara dawn il-filmati magħkom, indubjament dan huwa watershed moment. Huwa moment illi verament ser jagħmel id-differenza għal ħajjiet fuq kollox, kont qed nieħu pjaċir ħafna nisma' il-virologu jitkellem iktar kmieni, però wkoll ħajamel differenza kbira għall-andament ekonomiku tan-nazzjon tagħna tal-pajjiżna u anke tar-reġjuni globali kollha. Fil-fatt hemm stennija kbira għal dan il-vaċċin, ovvjament mhux pajjiżna imma madwar il-globu. Xi ħaġa li verament naħseb illi ħajkun game changer, għaliex taqsejtni iktar qabel jekk hux ħajkun game changer. Naħseb illi huwa riżultat jew riflessjoni wkoll ta' dak li rajna fil-bidu tas-sajf. Hekk kif naraw in-numri neżlin, l-andament ekonomiku wkoll beda jieħu spinta relattivament tajba. Aħseb wara issa li ħajkonna vaċċin illi awtomatikament allura kif kien qed jispjega tajjeb il-virologu iktar qabel u anke kif jispjegaw l-awtoritajiet illi ħajkun qiegħed jagħmel bidla għal kapaċità tal-bnedmin illi jirribattu il-virus. U xi ħaġa li rajna fl-andament ekonomiku madwar id-dinja, speċjalment pajjiżi fejn kienu rigid immens fil-kontroll ta' il-virus, rajna illi l-ekonomiji jirbjaw malajr ukoll. Każ b'mod partikolari nixtieq insib għall-każ Ċiniż. Fiċ-Ċina fejn ma kellhomx vaċċin però kellhom proċeduri ultra riġidi, l-andament ekonomiku hemmhekk kien wieħed f'saf ħafna anke matul din is-sena. Fil-fatt iċ-Ċina se jkun pajjiż fid-dinja għal 2020 f'territorju tkabbir saħansitra.
Ġifri qed ngħid jiena hawnhekk huwa li meta jkollok vaċċin u inkella jkollok vaċċin bħal dan ikun game changer. L-andament ekonomiku bil-fors se jkun iktar ottimist, iktar pożittiv. U dan ukoll jorbot mal-fatt li fil-pajjiżna wkoll b'mod partikolari għandna ammont ta' depositi li kibru ħafna, ġifieri ma l-aħħar sena anke minħabba li l-ispiża tan-nies naqset. Id-depositi fil-banek ta' kibru ħafna. Kibru dawk id-depositi għaliex ma kellekx fejn in-nies għadu jistagħhom minħabba għandhom kaut tal-ekonomija. Però issa li jkollok vaċċin jista' jkollok nsejħula pent-up demand, jista' jkollok sitwazzjoni fejn nies bil-mod jibdew jitlaqgħu u bil-mod iktar iħossuhom investu jkunu xi ħaġa li l-ekonomist stati ħarsu lejha għas-sena x'taraw għandha f'saħħtu Steve, jidher li dalwaqt ukoll nibdew nassistu Rajna fil-fatt l-inġinier tal-CPSU tal-Isptar Mater Dei fej telgħu fuq l-ajruplan tinsewx il-loġistika li d-temperatura ta' dan it-tilqim qiegħda f'70 grad taħt iż-żero. Jiġri isna ġibna parti mill-Alaska magħna fuq dan l-ajruplan u dik il-katina ta' kesħa ma tista' tinqata' qatt. Ġifieri din hija importanti u Karl Farrugia hemmhekk qed naraw ħax għamilna eżerċizzji kbar biex naraw li dat il-qim jibqa' tajjeb sakemm jasal għandna u nistgħu mbagħad inniżlu fit-temperatura normali biex nistgħu nagħtu t-tilqima. Dott, ġifieri t-temperatura trid tkun taħt iż-żero, taħt ara l-friża tad-dar hija 20 grad. Qed naraw l-ewwel kaxxa jerġa'. Ċertament il-poplu Malti bħalissa minn daru qed iħoss dak il-ferħ din hija l-ewwel. U l-kesħa li hemm ġew għax 70 grad taħt iż-żero hemmhekk ikun hemm carbon dioxide. Il-Deputat Prim Ministru Ekku, l-enġinier Karl Farrugia li tant ħadmu kulħadd. Tara anki il-ħarsa fajnejn il-Prim Ministru, anki il-Deputat Prim Ministru u Ministru tas-Saħħa, ħarsa ta' sodisfazzjon. Kważi ta' bikki li dak li jkun jaf li hawnhekk issa s'issa għandek xi ħaġa biex issalva ħajja ta' dak li jkun. Huma momenti emozjonali bla dubju ċertament anki nafu li jkunu ħafna li din isegwu din ix-xandira mill-isptarijiet aħna l dawna in-nies ukoll insellmulhom. Naturalment huma wkoll b'sodisfazzjon qegħdin jaraw id-duwa biex ngħidu hekk, hux veru. Bla dubju ta' xejn. Da bħal meta fl-antik ma kenniex fit-tieni gwerra dinjija l-peniċillin u mbagħad daħal il-peniċillin u tajt kemm salvaw nies. Dik hija mument storiku hawnhekk qed naraw mument storiku ieħor fejn għandna dan it-tilqim illi se jingħata fil-muskolu hemmhekk hemm dak il-messaġġier illi se ġġalna nagħmlu dawk l-spikes il-labbar u l-ġisem tagħna se jkollu l-immunità kontra dan l-armata ħadd kompli tissaħħaħlu l-ġisem. Bla dubju ta' xejn, issa għandna sinċerament armata kontra dan il-virus illi ħarbtilna ħajjitna din is-sena kollu. 2020 l-2020 kienet sena li ma ninsew qatt imma naħseb issa spiċċajnija vera bil-ferħ illi nafu li għandna xi ħaġa li sinċerament ser taħdem u tarġa' tbiddlilna u ġibilna l-ħajja tagħna lura għan-normalità wkoll. Wieħed ċertament se jkun jista' jserraħ aktar rasu meta jara propju filmati bħal dawn il-vaċċin li issa wkoll wasal pajjiżna naturalment ħanħossuna brasna iktar mistrieħa se nibqgħu naturalment nieħdu l-prekawzjonijiet kollha neċessarji kontra il-COVID-19, nibqgħu nilbsu l-maskri, nibqgħu nżommu d-distanza, nibqgħu naħslu jdejna kemm jista' jkun kważi l-ħin kollu biex dak li jkun ukoll jagħmel id-differenza. Ikun jagħt jilqa' biex ngħidu hekk biex il-virus tal-COVID-19. Kif qed naraw il-kurriera ta' Pfizer huma n-nies li baqgħu responsabbli biex iwasslu t-tilqima hawnhekk se jibqgħu responsabbli sakemm iwassluhom fil-cold stores tagħna tinsix illi aħna għandna freezers apposta ta' 70 grad taħt iż-żero kif minn dawk il-kaxxi jidħlu fil-freezers tagħna u mbagħad taqa' responsabilità tagħna biex inqasmu t-tilqima. U mhux se nistennew sa t-tnejn imma minn għadha stess
ħanibdew nlaqmu n-nies biex ma nitilfux ġurnata waħda fejn nistgħu nsalvaw il-ħajjiet ta' dan nies u narġgħu nibdew in-normalità kemm jista' jkun malaj, mhux biss min-naħa ta' saħħa imma kemm mill-ekonomija kif kienet jgħidilna Steve minn ftit ilu. Ekku, teb ngħidu wkoll li aktar tard fil-programm tagħna aħna ħanagħtu f'xandira diretta wkoll il-konferenza tal-aħbarijiet li sejtina fil-fatt il-Ministru tas-Saħħa u Deputat Prim Ministru ta' Malta, Chris Fern, jew ukoll naturalment ikun hemm il-Prim Ministru Dr. Robert Abela b'qgħu magħna se jkun hemm konferenza tal-aħbarijiet, naturalment aħna se nxandruha kollha anki bil-mistoqsijiet tal-ġurnalisti preżenti illum fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Se nerġa' indur fuq Steve, naf kont tgħidilna anki dwar l-ekonomija. Dan l-aħħar anki smajna li x-xahar li għadda il-qatt kien anki taħt 3,000. Kemm taħseb li dan il-vaċċin se jkompli għajn biex inkomplu nimxu l-qoddim u anki indawru ir-rota ekonomika, Steve? Fil-fatt, jina wieħed minn dawk illi nemmen illi fil-verità ġilidna lil dan il-virus bħala pajjiż fuq żewġ fronti importanti ħafna, fuq il-front mediku, ix-xogħol eċċellenti impeccabli li jagħmlu l-frontliners tagħna, kważi llum tara dawn il-filmati iġib quddiem għajnejk is-sagrifiċċji li jagħmlu il-ħaddiema fl-isptarijiet tagħna mill-Ministru ngħid jien sa kull impjegat fil-qasam tas-saħħa. Però mbagħad iġġilidnilu wkoll fuq il-qasam ekonomiku, fuq il-qasam tax-xogħol mod partikolari li kien il-frontline tas-saħħa ekonomika tal-pajjiż. U naħseb qatt jgħaddi żmien u qatt nirrikonoxxu kemm kien importanti, kemm kien tant vitali li nżommu lil ħaddiema tagħna impjegati ma' min iħaddimhom propju fl-ar kriżi ekonomika li qatt laqtet lin-nazzjon tagħna mill-gwerra l hawnhekk. U dan kien xi ħaġa importanti, ġifieri jiena nara l-figuri tal-qatt madwar l-Ewropa kollha u madwar l-Ewropa kollha l-unika pajjiż fl-Ewropa kollha illi f'dal perjodu mhux talli ma rax żieda fil-qatt imma saħansitra l-ammont ta' nies illi qegħdin fuq l-unemployment qiegħed jonqos kien propju in-nazzjon tagħna, kien propju Malta pajjiżna u kienet xi ħaġa importanti ħafna, riżultat ukoll ta' inizjattivi li ttieħdu ovvjament min-naħa tal-Gvern bħal dak li huwa il-wage supplement. Però aktar mill-wage supplement per se kien ukoll ir-rapidità illi ħadna dawn il-miżuri u dik kienet vitali biex min iħaddem ikompli kollu l-fiduċja u jżomm lil ħaddiema miegħu u jżomm għaddej. Għaliex stajna nagħtu dawn l-għajnuniet, però stajna nagħtuhom malaj ħafna minħabba li kellna andament ekonomiku f'saħħtu fis-snin li għaddew, minħabba li kellna pajjiż illi ma kienx mifni bid-dejn. U din hija xi ħaġa importanti. Pajjiżi oħrajn madwar l-Ewropa ma setgħux jagħtu xtaqu ma setgħux jagħtu l-istess għajnuniet lil min iħaddem u lil ħaddiema. Għaliex ma kellhomx dak li ngħidu aħna l-ispazju fiskali, jiġifieri l-kapaċità illi iduru fuq il-kaxxa tal-pajjiż u jqasmu l-flus li jkunu mġemmajn f'dik il-kaxxa tal-pajjiż. F'pajjiżna kellna dik is-sitwazzjoni grazzi għal bżulija ta' min iħaddem u tal-ħaddiema tagħna fl-aħħar snin li ġabu l-pajjiż il quddiem f'termini ekonomiċi. U naħseb li dan kien xi ħaġa kien fattur verament importanti għaliex għandna sitwazzjoni f'pajjiżna fejn mhux biss kellna management tajjeb ħafna mill-lat mediku, wieħed mill-aktar pajjiżi illi rnexxielna nikkontjenu l-virus u rnexxielna nibqgħu għaddejjin bħajja relattivament normali, ġifieri bħajja illi ma jkollniex lockdowns eċċessivi bħalma qegħdin naraw f'pajjiżi oħrajn madwar l-Ewropa, l-Ġermanja, l-Italja, l-Ingilterra. Però fl-istess ħin ukoll irnexxielna nipproteġu il-livelihood, irnexxielna nipproteġu l-għajxien tan-nies. Irnexxielna nsalvaw kważi 100,000 impjieg mhijiex ċajta f'pajjiż fejn għandek popolazzjoni ta' ftit iktar minn 400,000 ruħ, kważi terz tal-popolazzjoni xina sa' l-impjieg. Steve, ħajkolli nerġa' waqfek, Steve Ellul, analista finanzjarju dal-għodu ħa iċ-ċansu ingħaqad magħna f'dan il-programm speċjali. Se ninaqdu biex insegu propju il-konferenza tal-aħbarijiet li appuntu ħatibda bħalissa fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Mela, momenti sbieħ. Jiena kważi sakemm qed nara dak l-ajruplan. Anki indunajt fil-fatt u hekk kont se ngħid
ċertament nies bħalek, il-frontliners, momenti bħal dawk li rajna. It-teams tagħna kienu mijiet ta' nies, l-impjegati Illum, kollha tas-saħħa, bil-wasla tal-vaċċin in-nies f'pajjiżna, tad-dar ta' San nistgħu Vincenz, nibdew inħarsu. kullum kien fejn naraw l-anzjani u dawk li qed jipproteġu, kulħadd għaddej bla qiegħda biex jaħdem għax kull minuta. Jġib miegħu tama u kuraġġ. Wasalna fejn qegħdin illum għax konna poplu maqut li ħadem flimkien għal ħan wieħed. Gburi bid-deċiżjoni li l-gvern immexxi minnieħa biex juża ir-riżorsi kollha tal-pajjiż biex jipproteġi l-ħajjiet u l-għajxin, the lives and livelihoods. Żgurajna li jkollna t-tamir u faċilitajiet mediċi kollha meħtieġa biex il-pandemija ma telibniex. Investejna ħafna imma kien l-aqwa investiment li stajna milna. Ressaqna budget wara l-ieħor kollha b'miżuri ffukati, il-weight supplement, l-iskemi tal-vouchers, il-moratorium fuq il-loans, is-soft interest loans, għajnuniet fuq kontijiet tad-dawl u l-kera negozji tagħna fost miżuri oħra. Il-komunità kummerċjali wieġbet lura bis-saħħa u żammet lin-nies jaħdmu, mhux tal-li żammew lin-nies jaħdmu, tal-li impjegaw iżjed nies. Ġimgħa wara ġimgħa minn Ġunju li għadda irnexxilna inniżlu l-qatt, kuntrarju għal kull tbassir li kellna ta' eluf ta' nies qiegħda. Xahar wara xahar kellna bejħ tal-proprjetà b'saħħtu. Ma dan inżid il-preparazzjoni li wettqu Chris u n-nies tiegħu dwar l-ordnijiet u l-loġistika għal wasla tal-vaċċin kif ukoll il-pjan tat-tilqim u ħidma importanti oħra. L-investiment addizzjonali ta' 30 miljun euro li għamilna biex setgħu jiftħu l-iskejjel. U nżommu l-iskejjel miftuħin. L-aqwa investiment hemmhekk ukoll li għamilna. Żgurajna li ma tintilifx ġenerazzjoni ta' tfal ta' żgħażagħ tagħna fl-iżvilupp akademiku u soċjali tagħhom. Hemm pajjiżi oħra fejn il-vaċċin se jasal is-sena d-dieħla. Is-sena l-ġdida aħna se nibdewha billi nqasmu l-vouchers lil poplu tagħna mit-euro għal kull persuna oħra, fiduċja fin-nies u fin-negozji tagħna. Fjum il-miliet li lin minn pajjiżna mhux wisq il-bot minna, jekk toħroġ mid-dar bla ma jkollok raġuni valida, teħel multa ta' 1000 euro. Dan fost miżuri restrittivi qiebs oħrajn li għandhom. F'pajjiżna il-każijiet attivi saħansitra qed jonqsu fil-waqt li ħallejna l-ħajja għaddejja. Ewlenija kienet id-deċiżjoni li ma morrux f'lockdown. Kienu xhur li iva ħiddimna kemm flaħna. Gvern li żamm il-pajjiż protett f'dak li hu l-aspett ekonomiku, soċjali, f'dak li huwa l-qasam tax-xogħol. Illum qiegħed hawn qudiemkom u qed nagħtu lin-nies wieħed mill-isbaħ rigali li stajna nagħtuhom fil-miliet u fl-istrina. Min għada stess se nibdew it-tilqim li se jingħata bla ħlas lil kulħadd. Permezz ta' dan il-vaċċin qed nagħtu tama lill-anzjani tagħna, lil dawk fostna li huma vulnerabbli u lill-leżiż tagħhom li fl-aħħar xhur iva batew ħafna. Lil ħafna nanniet li jistgħu jerġgħu jibdew qattaw il-ħin man-neputijiet. Lill-ulied li jerġgħu jibdew jaraw lill-ġenituri anzjani tagħhom. Il-wasla tal-vaċċin illum tfisser ukoll serħan il-moħħ għan-negozji tagħna u għall-poplu kollu. Pajjiżna issa jista' jerġa' jaqbad it-triq ta' suċċess ekonomiku u nħarsu lil hinn mill-pandemija. Irnexxilna nżommu wkoll il-livell ta' attività ekonomika ogħla sew minn ta' pajjiżi oħra. Dan se jkun kruċjali biex inkunu minn tal-ewwel li naqbdu triq ta' rkupru. Irridu iva nibqgħu naħdmu bis-saħħa. Lest biex naħdem iżjed minn qatt qabel biex nara li dan il-pajjiż ikompli miexi l quddiem. Pajjiżna se jibda it-triq lejn in-normalità in pole position. Nappella biex kulħadd jieħu l-vaċċin u nibqgħu kawti, kemm importanti li nibqgħu kawti u nibqgħu nosservaw ir-regolamenti kollha d-direttivi kollha li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa. Gburi ħafna bil-poplu tagħna, it-triq lejn in-normalità bdiet illum. Grazzi Prim Ministru.
Mux soltu tiegħi, qed iħoss naqra emozjonat illum. Sa issa kontra dan il-mikrobu konna qegħdin niddefendu. Min issa ħanibdew nattakkaw. Illum hija ġurnata storika għal Malta, hija ġurnata storika għax millum ħanibdew nerġgħu nieħdu ħajjitna lura. Ftit tal-minuti ilu waslu Malta l-ewwel 10,000 vaċċin tal-Pfizer kontra il-coronavirus. L-ewwel 10,000 minn mijiet ta' eluf li fil-ġranet, fil-ġimgħat u fix-xhur li ġejjin se jaslu Malta biex nkunu nistgħu nlaqmu lill-poplu Malti u Awċi kollu. Biex nerġgħu nibdu nieħdu ħajjitna lura. Biex il-ħajja soċjali tagħna terġa' tibda tieħu r-ruħ. Biex l-ekonomija tagħna terġa' tibda tieħu r-ruħ. Biex il-kultura, il-festi, il-kummerċ ġewwa pajjiżna jerġa' jibda jieħu r-ruħ. Madwar id-dinja b'mod uffiċjali il-COVID misset u infettat ma' 80 miljun ruħ. X'aktarx ħafna u ħafna aktar. U qatlet b'mod uffiċjali viċin iż-2 miljun ruħ. F'Malta wkoll kellna l-imwiet minħabba il-coronavirus. U anke f'dan il-mument ta' ferħ nazzjonali qalbna u ħsibnietna jkunu ma' dawk illi minħabba dan il-mikrobu tilfu ħajjithom. Li konslani hu illi naf bħala fatt illi medikament għamilna dak kollu li stajna nagħmlu anke ma' dawn il-persuni. U nitlobkom illi flimkien miegħi nieħdu ftit sekondi ta' silenzju biex niftakru fil-memorja ta' dawk illi ħallowna minħabba dan il-mikrobu. Dan il-mikrobu fil-fatt ħarbtilna ħajjitna, ħarbtilna saħħitna, ħarbet il-ħajja soċjali tagħna, l-ekonomija, l-kummerċ u t-turiżmu. Però minn għada għandna lodda issa biex nibdu niġġieldu lura. Illum waslu 10,000 vaċċin u ħajaslu 100,000 oħra fil-ġurnata li ġejjin. Illi Malta hija waħda mill-ewwel pajjiżi fid-dinja illi se tkun qed tlaqqam il-poplu tagħha. Mhijiex kombinazzjoni. Dan hija ċiġri għax minn frar illi għadda. Konna qlim biżejjed, konna l-ewwel pajjiż fl-Ewropa illi konna qegħdin nimbuttaw il-Kummissjoni Ewropea biex naħdmu flimkien, biex nixtru l-vaċċin flimkien, ħalli meta jkun qed jieħduh il-pajjiżi kbar fl-Ewropa, nkunu qed nieħduh il-ċittadini Maltin u Awċin. Biex flimkien nixtruh u flimkien nlaqmu l-popli tagħna. U f'dan l-imbuttar li bdejna nagħmlu minn frar irnexxilna. U llum għandna dal-vaċċin li wasal Malta. U aktar, skont il-konsinja li kien, skont il-kwota li kienet allokata lil Malta mill-vaċċin tal-Pfizer, aħna kellna nieħdu 260,000 vaċċin. Mal-Pfizer komplejna nitkellmu u tal-lajnihom għal 500,000. Għax issa nafu li l-Pfizer huwa l-vaċċin li fil-fatt wasal l-ewwel, komplejna nitkellmu mal-Pfizer u llum kuntent ngħid li żidna dik l-ordni b'100,000 oħra biex għandna issa 600,000 vaċċin tal-Pfizer illi ħajaslu Malta fil-ġranet u fil-ġimgħat li ġejjin. U hawnhekk irrid nirringrazzja nieħu l-opportunità biex nirringrazzja lill-kollegi tiegħi ta' CPSU illi għamlu xogħol impeccabbli, ħadmu ħafna, ġranet sħaħ, nista' ngħid bis-sibtu l-ħadb li b'kollox biex irnexxielna nwasslu dan il-vaċċin ġewwa xtutna ġewwa pajjiżna. Minn għada stess ħanibdu nlaqmu l-ċittadini Maltin. L-ewwel ftit ġranet ħanibdew bil-mod, 2000 fl-ewwel ġimgħat, u mbagħad nżidu għal 5,000 fil-ġimgħa, nżidu għal 10,000 fil-ġimgħa, u mbagħad nibdew nagħtu mal-2000 mal-20,000 vaċċin fil-ġimgħa. Biex il-pjan tagħna hu li sas-sajf inkunu laqqamna maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi biex inkunu lħaqna dik il-famuża herd immunity illi tkun tista' lura tagħti s-saħħa lura u l-ħajja lura lill-poplu Malti u Awċi. Ħanibdew bil-frontliners mediċi, u mbagħad bir-residenzi ta' djar tal-anzjani u l-istituzzjoni tas-saħħa mentali, u mbagħad dawk il-persuni li għandhom il-fuq ma' 85 sena, u mbagħad bil-mod il-mod inwasluh għand il-poplu Malti u Awċi kollu. U mingħajr ħlas. U kif għamel il-Prim Ministru ħeġġixkom illi tieħdu l-opportunità
biex tħarsu saħħitkom u s-saħħa ta' madwarkom u meta tirċievu l-invid biex tieħdu tilqima dik it-tilqima tieħduha. L-ekonomija tagħna hija bbażata ħafna fuq it-turiżmu. U aħna qegħdin nikkalkulaw illi dan il-vaċċin ħajwassal biex fis-sajf li ġej it-turiżmu ġewwa pajjiżna u ġewwa l-Ewropa jerġa' jaqbad bil-kbir. Ħankunu qegħdin nagħmlu l-istudji tagħna, ħanaraw u ħankonfermaw illi l-immunità li qed il-vaċċin tkun immunità fit-tul u bekk nkunu nistgħu flimkien mal-pajjiżi oħra Ewropej naħdmu fuq vaccine passport illi jfisser illi l-miljuni ta' ċittadini Ewropej illi ħajkunu tlaqmu sas-sajf ikunu jistgħu jivvjaġġaw, ikunu jistgħu jiġu Malta b'mod sigur għax ikollhom l-immunità għax ikunu ħadu l-vaċċin u b'dak mod sikur mingħajr ma nkunu qegħdin nagħmlu perikli għas-saħħa tal-poplu tagħna, nkunu qegħdin nerġgħu nagħtu spinta qawwija lill-ekonomija, spinta qawwija lit-turiżmu u dal-vaċċin allura ħajfisser mhux biss is-saħħa tal-poplu tagħna imma s-saħħa tal-ekonomija tagħna. Dan huwa vaċċin mhux biss għal saħħitna imma vaċċin għall-ekonomija wkoll. Dawk il-kaxex li rajtu niżlin mill-ajruplan huma kaxex li ħajħarsu s-saħħa tagħna. Is-saħħa nħarsuha bix-xjenza imma nsaħħuha wkoll bis-solidarjetà. Illum hija l-istrina u minna u ftit sigħat oħra l-President ta' Malta ħajkun qiegħed jorganizza l-attività kull sena fejn il-poplu Malti juri s-solidarjetà u l-ġenerożità tiegħu. Ejja nikkontribwixxu għal dak li qed jagħmel il-President Vella, għal dak li tagħmel il-Community Chest Fund, biċċa xogħol kbira minn ġurnata l-oħra matul is-sena kollha, imma jew ukoll nuru solidarjetà ta' bejnietna billi anke s-sali u l-vaċċin nibqgħu nħarsu l-xulxin, nibqgħu nħarsu s-saħħa ta' xulxin. Illum għalaqna il-9 miljun swab test li għamilna mill-bidu tal-pandemija. 9 miljun swab test. Għamilna swab test ta' kemm għandna nies jgħixu ġewwa Malta u Għawdex. L-unika pajjiż fl-Ewropa illi għamel swab test ta' kemm għandu ċittadini jgħixu ġa fih. Da żamna sikuri, da żamna b'saħħitna. Ejja nkomplu nibżgħu għal xulxin, ejja nkomplu nieħdu ħsieb xulxin, ħalli l-vaċċin jasal u wasal biex jagħti s-saħħa lill-poplu tagħna u lill-ekonomija tagħna. Jiena Prim Ministru gburi ħafna bil-professjonisti tagħna, gburi bil-poplu Malti Wawċi li kien unit f'din il-battalja li kellna matul dawn l-aħħar xhur. Minn għada nibdew it-triq għal ħajja ġdida, minn għada nibdew paġna ġdida, minn għada nibdew it-triq biex nerġgħu nieħdu ħajjitna lura. Minn għada nibdew it-triq biex Malta terġa' tieħu r-ruħ. Grazzi ħafna. Grazzi. Naħseb kull min qiegħed jarana u jismana b'xi mod mess ma' xi mart infettiv, però qatt ma kienet daqshekk ta' impatt din il-virus li aħna għandna madwarna, din il-pandemija li bħalma rajna affettwat ħafna nies, affettwat ħafna familji u affettwat il-ġurnata tagħna ta' kuljum. Però llum hija ġurnata speċjali u bħal kwalinkwa mart infettiv ieħor li jista' jiġi kontrollat permezz ta' tilqim, hekk ukoll permezz ta' xjenza u ta' ħidma qawwija minn diversi xjentisti, issa sibna wkoll dan il-vaccine u propju issa propju wasal ukoll f'Malta. U allura il-poplu Malti Wawċi kollu ħajjieħu din it-tilqima. Nifmu li mill-bidu tal-pandemija aħna rajna kif għamilna biex tajna l-aħjar gwida lil poplu Malti u għamilna dak li stajna biex nikkontrollaw dan il-virus. Dik kienet lodda li kellna fidejna permezz ta' mezzi ta' prevenzjoni, permezz ta' restrizzjonijiet li aħna għamilnihom mhux għax taqna, imma għaliex ridna nsalvaw il-ħajjiet, innaqsu n-nies li jidħlu fl-isptar u propju wkoll innaqsu l-impatt fuq il-komunità kollu tagħna. Issa madan kollu għandna il-vaccine ukoll. U dawn irridu għalissa jibqgħu mixjin in parallel ma' xulxin. Allura rridu nibqgħu nieħdu ħsieb il-prevenzjoni minn dan il-virus, rridu nibqgħu għaddejjin bil-mezzi ta' mitigazzjoni, sakemm eventwalment ħajkolna l-popolazzjoni tagħna li tkun imlaqma biżżejjed biex bekk il-firxa ta' dan il-virus ikun jiġi kontrollat. U f'dak il-moment li aħna nkun nistgħu propju ngħidu li aħna kontrollajna għal dan il-virus. Allura min-naħa tiegħi nitlob lil kulħadd biex
jifhem kemm huwa importanti dan il-vaccine, kemm huwa responsabilità ta' kull wieħed u waħda minna li meta jasal il-waqt tagħna li nieħdu din it-tilqima noħduha. Noħduha għalina għaliex din ħatista tevita ħafna mart u ħafna imwiet u wkoll imma għall-popolazzjoni kollha għaliex kull wieħed u waħda minna nistgħu innaqsu l-firxa ta' dan il-virus. Jista' jkun li f'dawn il-ġranet nibdew naraw xi ftit żieda nerġgħu mill-każijiet. Xi ħaġa li tista' tkun mistennija, però eventwalment naraw li nerġgħu nikkontrollaw dawn in-numri għaliex jibda jkollna l-popolazzjoni li hija mlaqma. Allora nappella l kulħadd biex nżommu l-kawtela dak kollu li għamilna, dak il-mezzi kollha li tallimna ejjew nibqgħu nżommuhom sakemm eventwalment bil-mod il-mod nibdew mixjin lejn il-kontroll ta' dan il-virus. Grazzi. Minn Television Malta, numru ta' mistoqsijiet li għonet l-lum qed jaslu l-ewwel 10,000 doza li huwa simili għal dak li waslu fl-Italja l-bieraħ. Malta ġabet numru sostanzjali mhux skont il-popolazzjoni bħala qatt ta' tilqim. Mistoqsija oħra hija dwar kemm ser jiġu imlaqma nies kull ġimgħa għalfejn ħajkunu qed jitlaqmu 2000 ruħ fl-ewwel ġimgħa u jibqgħu jiżdiedu matul il-ġimgħa ta' wara u mistoqsija għall professur Gawci il-varjant il-ġdid li issa daħal fi Franza wkoll. Daħal f'Malta. Mela ħanibdew naqra fuq in-numri mbagħad forsi xarmejn tkompli naqra fuq il-varjant il-ġdid. Iva aħna mal-Ewropa kollha, Pfizer għamel delivery point waħda ġu kull pajjiż Ewropew. Ġifieri l-Italja kollha ħa post wieħed, il-Ġermanja kollha post wieħed, Malta għandna trattati daqs l-ikbar pajjiż fl-Ewropa. U dik kienet waħda mill-rebħiet li kellna f'din is-sitwazzjoni kollha li aħna rnexxielna anke pajjiż l-iżgħar pajjiż fl-Ewropa illi nkunu trattati daqs l-ikbar pajjiż. U ċ-ċittadini tagħna huma ċittadini bħalma huma ċittadini tal-komplement tal-Unjoni Ewropea. Dak kien l-argument li għamilna mill-bidunet u dan kien l-argument li llum wassal biex aħna għandna l-vaċċin għaw Malta. Ħanibdew bil-mod l-ewwel ġimgħa għax bħalma wieħed jista' jimmaġina din hija l-loġistika tagħha mhijiex straightforward, hija loġistika illi għalkemm hija komplikata aħna għandna il-mod kif nagħmluh imma rridu nkunu ċerti illi qed nagħmluh sew biex ma nitilfux dożi. Kulħadd jaf illi l-vaċċin tal-Pfizer irid jiġi storjat prattikament sal-aħħar minuta f'temperatura ta' taħt il-70 degree, -70. Ġifieri il-loġistika mhijiex loġistika faċli. Allora iva ħanibdew b'mod illi huwa kawt, ħanagħtu 2000 fl-ewwel ġimgħa, nitilgħu għal 5000 fil-ġimgħa, 10,000 fil-ġimgħa. Eventwalment meta jkollna n-numri li qegħdin jaslu ġewwa pajjiżna, inkluż tal-Moderna u mbagħad tal-AstraZeneca, nibdu naslu għal 20,000 fil-ġimgħa biex bekk sas-sajf nkunu laqqamna maġġoranza pratikament żewġ terzi tal-poplu Malti Gawci illi tilħaq dik l-imsejħa herd immunity. Ġifieri n-numri huma tali illi għandna biżejjed tal-poplu Malti Gawci, fil-fatt għandna iżejjed. Illum kif diġà qed żidna l-kwota mingħand il-Pfizer mill-260,000 li konna li kienu allokati għal Malta żidnihom l-ewwel għal 500,000 issa għal 600,000. Ftit tal-ġimgħa oħra jkollna tal-Moderna u mbagħad ikollna tal-AstraZeneca illi jfisser illi sas-sajf inkonna il-numri biżejjed biex nkunu laqqamna prattikament il-kull min jixtieq illi jgħodha. Xarmin forsi tirrispondi. Mela, fuq il-varjant dawn huwa virus li nafu l-viruses kollha ħafna drabi jkunu qegħdin jinbidlu matul iż-żmien. Konna nafuha fl-influenza u nafuha viruses oħrajn. Anka dan ukoll il-COVID jagħmel l-istess. U matul il-pandemija kien hemm xi ftit variants diġà, però dan sabu li għandu iktar variation tant li sa issa jafu li kien hemm ftit bidla wkoll fil-mod ta' kif jiġi trasmess. Infatti qed jiġi trasmess iktar. U għalhekk li ħafna pajjiżi qegħdin jieħdu l-azzjonijiet immedjata biex kemm jista' jkun innaqsu r-riskju li propju kien qed jidħol dan il-varjant. Aħna tajjeb ngħidu wkoll li aħna f'dawk il-pajjiżi fejn kien hemm rati għoljin konna diġà poġġejnihom member fosthom ukoll l-Ingilterra, allura dawk in-nies li jkun ġejjin minn dal-pajjiżi konna qegħdin nagħmluhom it-testijiet. Issa minn mindu ħareġ ukoll dal-varjant barra li nkunu qegħdin nagħmlu l-PCR, dawk il-każijiet li jkunu pożittivi qegħdin
innaqdu samples minnhom u propju nagħmlu genetic sequencing tagħhom. U sa issa mit-testijiet li għamilna ma ħareġ l-ebda każ li għandu propju dan il-varjant. Aħna ħnibqgħu viġilanti u anka propju dawk in-nies kollha li aħna l-Ingilterra issa qiegħda red zone u dawk li jiġu għaliex huma Maltjun qegħdin ikollhom repatriation lura qegħdin propju nagħmluhom it-test u anka jkunu qegħdin jitpoġġew f'kwarantina. Ħalli aħna nieħdu l-prekawzjonijiet kollha meħtieġa biex nevitaw kemm nistgħu li tdaħħal dan il-varjant propju Malta. Bonġuva Martin mit Times of Malta. Naf li għandkom il-pjan li tibdew bil-rollout għal over 85s għal nis vulnerabli. Meta nistaw nanticipaw il-rollout għal general public għandkom data f'moħkom? Mela, kif diġa spiegajt, mux l-lum biss ma kelli opportunitajiet li nispiega anka fil-ġranet li għaddew, għanna l-pjan loġistiku ta' kif ħanatu il-vaċċin lil dawk li huma l-aktar f'periklu li jew jieħdu l-vaċċin, jew jieħdu il-mikrobu, jew jekk jieħduh l-aktar li jkunu vulnerabbli. Ġifieri ħnibdew kif semmejt inti bin-nies mediċi, mbagħad l-anzjani ta' fuq 85 sena dawk li jgħixu fid-djar tal-anzjani u nibqgħu niżlin bil-mod il-mod. Jiddependi ħafna minn kemm ħajjasal malaj mhux ta' Pfizer għax il-Pfizer wasal tal-Moderna qed nistennew ħilli ħajjasal f'nofs Jannar ma kemm ħajjasal malaj il-vaċċin tal-AstraZeneca. Aħna qed nikkalkulaw li jkun għall-ħabta ta' Marzu, żidna d-doza tal-Pfizer biex anke jittardija xorta ma jwaqqalniex lura mill-programm tagħna, però il-pjan ikun li la darba mbagħad ikollna l-AstraZeneca li għandna 1,000,000 doza li hija ordnata minn għandhom nkunu wasalna bejn wieħed u ieħor biex nibdew nofruha lill-general public. Ġifieri aħna qegħdin naraw illi għall-ħabta ta' more or less sal-April nkunu qegħdin nibdew nofruha lill-pubbliku in ġenerali biex imbagħad sas-sajf kunu laqqamna il-maġġoranza tal-poplu Malti Wawċi. Nselmilkom, Shona Berger minn The Malta Independent. ċerti nies għadhom qed jgħidu li huma ċerti jekk għandhom xieħdu l-vaċċin jew li għax forsi qegħdin jibżgħu peress li din hija xi ħaġa ġdida ovvjament għal kulħadd. U qegħdin ukoll jgħidu li forsi ħajistennew lil ħadd ieħor biex jieħduha biex jaraw kif ħadd effettwa mbagħad forsi jikkunsidrawha. X'tgħidulhom lil dawn in-nies? Grazzi. Aħna fil-eżerċizzju li għamilna ta' prioritization rajna minn huma l-iktar nies li jistgħu jibbenefikaw minna u l-iktar importanti propju għalhekk għandna dawk in-nies jaħdmu fil-clinical settings, dawk li huma l-anzjani u dawk li propju qegħdin fil-homes tal-anzjani. U allura minnaħa tagħna huwa importanti ħafna li meta għandek dal priority groups jieħduha fi żmien meta nkunu qegħdin nofruhom. Rridu niftakru li din hija vaccine li propju għaddiet diversi clinical trials diġà ġiet ittestjata fuq ħafna nies u propju wkoll għaddiet mill-liċenzjar tal-European Medicines Agency. Barra minn hekk diġà hemm l-esperjenza ta' pajjiżi oħrajn li diġà bdew ir-rollout. Alla appell tagħna huwa nuħdu din il-vaccine propju meta aħna nkunu qegħdin nofruhilek għax iżjed ma inti iddum ma propju tieħu din it-tilqima iżjed għandek ċans li tista' tilqodda l-virus sakemm tkun qiegħed tistenna u allura jkollok il-konsegwenzi ta' dan il-virus. Vantaġġ tilqima li taħdem. Allura ejja naċċettaw din tilqima. Bonġu, Monika Ġus minn newsbook.com.mt, għandi xi ftit mistoqsijiet. Semmejtu bħala dozi 600,000 minn Pfizer, 1,000,000 AstraZeneca, etc. Però fuq il-popolazzjoni tagħna dawn in-numri kif għalfejn kien hemm dawn l-ordnijiet kollha għal popolazzjoni ta' 900,000 jew ftit aktar minn 900,000. Mistoqsija oħra, ħajkun hemm xi kampanja biex l-ikbar ammont possibbli ta' nies joħduh għandna vaccine take-up tajjeb Malta ġeneralment, ma ħajkun hemm xi kampanji oħra li ħajkunu qegħdin jiġu mneda f'dawn iż-żminijiet u l-aħħar mistoqsija tirrelata mal-passport, vaccination passport li aktarx ħadd tkun qegħdin taħdmu fuqu. Dan ifisser li forsi naraw xi linji tal-ajru li ma jħallux nies jitilgħu lejn pajjiżi oħra mingħajr il-vaccine. Mela il-kampanja bdejna propri mill-lum, ġifiri mill-lum, l-għassa nafu li għanna l-vaċċini għad fidejna, l-appell tagħna jkun dawk l-imminada jibdew kollhom. Diġà fil-fatt ħafna persuni li ħajkunu qed jitlaqmu din il-ġimgħa li diġà huma fżati bil-ħin bil-post u bid-data tat-tilqima tagħhom
dak ovvjament joħduha u nkun qegħdin nagħmlu l-kampanja għall-pubbliku ġenerali. Il-fatt li għandna aktar numru ta' tilqim aktar milli għandna bżonn għall-popolazzjoni tagħna jirriżulta mill-fatt li aħna l-ordnijiet ma għamilnihomx dil-ġimgħa jew il-ġimgħa li għaddiet, imma ilna li għamilnihom minn xhur ilu. Ġifieri aħna konna qed nikkalkulaw flimkien ma' pajjiżi oħra fl-Unjoni Ewropea. Li huma dawk il-kumpaniji li huma l-aktar probabbli illi jaslu bil-vaċċin kmieni, fosthom il-Pfizer, il-Moderna, l-AstraZeneca u oħrajn, il-CureVac hija waħda minnhom ukoll illi tidher li hija mhux fil-bot, u għamilna l-ordni separati mal-kumpaniji differenti. Biex jasal min jasal l-ewwel, il-Maltin ikollhom it-tilqima f'idejhom. Jista' jirriżulta li jkun hemm minnhom li ma jaslux, u allura dak in-numru tal-fuq minn 10 miljun doża li għandna jonqos, però jidher li ħajkonna biżejjed għall-poplu Malti u kollu u żejjed. Jekk jaslu kollha, jew jaslu 5 mis-6 li għandna ftehim magħhom, u jkollna żejda, jiena konvint li ħajkun hemm pajjiżi anke mhumiex bot minna illi nkunu nistgħu nagħmlu att ta' umanitarju u nagħtu xi numru minn daw il-vaċċin minn daw id-dożi lil pajjiżi li huma viċin tagħna. For vaccine passport, ovvjament dan huwa biss at this point huwa biss kunċett li qed niddiskutuh mal-komplement tal-pajjiżi Ewropej. L-idea tkun illi la darba ikun hemm u dan huwa sabiħ li qed noħduh il-popli kollu Ewropej flimkien. Illi sas-sajf mhux il-Maltin biss ħajkun hemm numru kbir li huma mlaqmin, imma l-Ewropej kollha ħajkun hemm miljuni li jkunu ħadu dal-vaċċin. U illi ħajkollhom l-immunità li jfisser li anke il-komunità jew il-pajjiż li jgħixu fih ikun qed hemm il-virus fil-komunità law ma jkunu immjun jistgħu jitraveljaw b'mod li huwa sigur. Da jfisser li aħna nkunu nistgħu nilqgħu t-turiżmu ġewwa pajjiżna, nerġgħu nagħtu dik l-ispinta qawwija lill-kummerċ u l-ispinta qawwija l-ekonomija mingħajr ma nkunu qegħdin nżidu xi periklu għas-saħħa tal-poplu Malti. Bonġu, Xerona de Bono minn Net News. Mela, 3 mistoqsijiet jekk joġobkom, sa meta tippjanaw li t-tilqima tkun ingħatat lil maġġoranza tan-nies naf li semmejtu s-sajf forsi għandkom tista' tispeċifika aktar. In-nies mhux imlaqma se jkunu jistgħu jitħallew f'pajjiżna u t-tielet mistoqsija minn għada minn sejħu l-vaċċin se jingħata ċertifikazzjoni se jkollu prova li jkun ħal vaċċin. Mela, illi minn ma jħux tilqima u musaħallu fil-pajjiż ma nistax nifhem kif. Ġifieri jekk qed tissuġġerixxi li ħankeċċu n-nies nista' ngħidlek li le, ma ħanissa nkeċċu ebda Malti minn pajjiżna. Però l-appell tagħna u li kulħadd jieħu t-tilqima. Aħna kif semmejt diġà kelli kemm fid-diskors li għamilna u kif ukoll mistoqsijiet li ġibna il-pjan tagħna u għandna l-loġistika li hija in place biex sas-sajf nkunu lħaqna il-herd immunity li qed tfisser allura l-epidemija tkun più o meno spiċċat. Kellek mistoqsija oħra fuq il-sammeta? Qed sas-sajf inkunu lħaqna l-herd immunity. Iva, naturalment il-vaċċin huwa fuq żewġ dożi, jiġifieri mhux minn ħajħu l-vaċċin għada l-immunità tiegħu ħatibda minn għada, l-immunità tibda mod sow minn madwar xahar 4 ġimgħat 28 ġurnata wara li jkun ħa l-ewwel doża, wara 21 ġurnata jew it-tieni doża u ġimgħa wara li jkun ħa tieni doża l-immunità tiegħu tkun għolja biżżejjed biex jekk jintaqa' mal-mikrobu ma jkollix konsegwenzi fuq. Aħna ħajkollna jew b'mod diġitali nistgħu nagħtu din il-ċertifikat, nkun qegħdin nagħtu kemm forma ta' booklet li il-persuna jkollu għandu. Imma anke b'mod diġitali biex meta eventwalment naslu għas-sistema tal-vaccine passport dinha tkun diġà lesta. Insemmilkom hemm Portelli minn One News għal pajjiżna xi tfisser li din il-wasla tal-vaċċin u x'messaġġ tgħaddu lill-poplu Malti sabiex jieħu din it-tilqima. Mistoqsija oħra l-Prim Ministru se nibdew sena oħra fejn se jibda iseħħ baġit ieħor lil dak in-negozjant lil min iħaddem x'messaġġ tgħidlu u anke kif il-Gvern se jkompli jsostni lil dawn in-nies sabiex jibqgħu għaddejjin. Grazzi. Risposta waħda żewġ domandi. Tama u kuraġġ. Kif konna wara n-negozji, kif konna wara il-ħaddiema kollha tagħna f'dawn l-aħħar xhur, se nibqgħu hemmhekk sa dik id-data li fija nkunu żgurajna illi n-negozji tagħna kollha reġgħu ħarbu jiġru u li l-impjiegi f'pajjiżna ikomplu jissaħħu. Gburi bir-riżultati li ksibna flimkien
fadal x'namlu. U għalhekk irridu nibqgħu naħdmu, għaddejna l-iktar perjodu diffiċli, fadal però perjodu li huwa kruċjali wkoll. Għaldaqstant, il-Gvern deċiżjoni hija waħda ċara mhuwiex se jirtira is-sapport jew l-appoġġ tiegħu lejn in-negozji sakemm inkunu żgurajna li kulħadd tirpilja, kulħadd ġie fuq saqajh u nkunu verament irritornajna għal normalità sħiħa. Fl-istess waqt, fil-waqt li llum huwa jum ta' tama u kuraġġ kbir, nibqa' nappella r-responsabilità. Ara ma nerħux kmieni iż-żejjed u llum mhuwiex il-mument li ngħidu wasal il-vaċċin u allura m'hemm bżonn nieħdu prekawzjonijiet iżjed. Dak ikun l-ikbar żball li nistgħu nagħmlu u jkun qed jipperikola li dak kollu li rbaħna flimkien f'dawn l-aħħar xhur nitilfuh. Qatt ma kont persuna li wassal doom and gloom, però qed inkun fatwali. Kruċjali li nibqgħu nobdu d-direttivi kollha li jagħtuna l-awtoritajiet tas-saħħa sa dik il-ġurnata li nkunu nistgħu ngħidu m'hemmx ħtieġa iktar ta' iżjed prekawzjonijiet. Imma llum għadu ma wasalx dak il-mument. Għaldaqstant nixtieq nibgħat dan il-messaġġ deħlin fi ġranet oħra ta' ċelebrazzjoni imma iva rridu nibqgħu kawti. Għada jibda il-programm ta' tilqim, nibqgħu għaddejjin bil-mod kif semma tajjeb id-deputat Prim Ministru, kruċjali li nibqgħu responsabbli lejn xulxin naħsbu f'xulxin, però lin-negozji tagħna żgur ngħaddilhom messaġġ b'saħħtu lin-nies tagħna messaġġ b'saħħtu mill-lum minn għada nibdew it-triq lejn in-normalità konvint illi naslu lejn dak ir-riżultat li l-pajjiż kollu jixtieq illi naslu għalih. Semmejna hemmhekk il-konferenza tal-aħbarijiet mill-Prim Ministru ta' Malta, mid-deputat Prim Ministru u anki minant is-Supretendent tas-Saħħa flimkien mal-ġurnalisti. Li se nagħmlu issa se nkomplu din ix-xandira diretta dal-għodu billi intukom filmat interessanti, servizz interessanti dwar dak kollu li ġara propju dal-għodu. Is-sibt 26 ta' Diċembru l-għada tal-miliet f'pajjiżna waslu l-ewwel 10,000 dożi ta' vaċċin kontra l-COVID-19. Dan wara t-tnejn li għadda l-Aġenzija Ewropea tal-Mediċini approvat il-vaċċin ta' BioNTech u Pfizer biex imbagħad l-għada l-ħadd 27 ta' Diċembru fid-9 ta' filgħodu se titlaqqam l-ewwel persuna. Din se tkun infermiera mit-taqsima tal-Mart Infettiv fl-Isptar Mater Dei u warajha fl-istess ġurnata se jingħataw din it-tilqima 54 persuna oħra. Dawn l-ewwel 55 persuna huma ħaddiema fil-qasam tas-saħħa fosthom dawk li jaħdmu fit-taqsima tal-Mart Infettiv, mit-taqsima tal-kura intensiva, ħaddiema tal-emerġenza u ħaddiema fis-swali fejn pazjenti pożittivi għal COVID-19. It-28 ta' Diċembru se jibdew jitlaqmu dawk li jaħdmu fil-kura primarja u dawk li jaħdmu fiċ-ċentri tal-ittestjar. It-tlieta 29 ta' Diċembru it-tilqima se tasal fil-Gżira Awċija, hekk kif se jitlaqmu l-ħaddiema tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u fit-30 ta' Diċembru se jitlaqmu l-ħaddiema tal-Isptar Monte Carmeli, tal-Isptar Boffa, tal-Isptar San Tomas u dawk li jaħdmu fir-residenza tas-Samaritan it-Tajjeb f'San Pawl il-Baħar. Fl-ewwel 6 jiem tas-sena ġdida se jitlaqmu l-ħaddiema u l-pazjenti kollha tal-Isptar San Vincenz de Paul u l-ħaddiema tal-isptarijiet kliniċi privati u spiżjara jaħdmu fil-komunità. Fis-7 ta' Jannar se jibdew jintbagħtu l-ewwel ittri l-pazjenti li għandhom iżjed minn 85 sena. Pajjiżna se jirċievi 500,000 doża l-kumpanija BioNTech u Pfizer, 100,000 doża l-kumpanija Moderna u 1,000,000 doża tal-AstraZeneca. Minna ħatana il-komplement tal-ġurnata it-tajba, wasanna kważi fit-tmim ta' dan il-program speċjali. Naturalment l-lum wassannilkom il-wasla ta' l-ewwel konsenja ta' tilqima kontra l-COVID-19. Mana fil-program l-lum kena wkoll l-analista finanzjarju Steve Lulli forsi tina l-aħħar kummenti konklusivi tiegħu fil-program. Steve. Le, fil-fatt kien kważi emozjonanti għalija u naħseb għal ħafna mill-poplu Malti, il-diskors li kellna aktar kmieni, il-konferenza stampa li kellna aktar kmieni kemm il-kummenti tal-Prim Ministru anke tad-Deputat Prim Ministru f'dan ir-rigward għaliex naħseb li anke mill-qafas ekonomiku kellna għaddejna minn żminijiet diffiċli, però għaddejna minn dawn iż-żminijiet ċertu sens ta' ottimiżmu illi għada ser jisbaħ jum aħjar u propju llum dan il-vaċċin ifisser għalina l-koll mill-qasam mediku ma anke wkoll mill-qasam ekonomiku ġurnata aħjar li ħadd isbaħada. U inkompli fuq l-appell li sar iktar qabel li nkomplu nsegu dak li qegħdin ħabbru l-awtoritajiet
Però fuq kollox ukoll nagħti messaġġ ta' kuraġġ anke lil min iħaddem u l-ħaddiema tagħna illi f'dawn ix-xhur kienu tant vitali biex komplejna nżommu l-ekonomija fuq saqajja, issa minn għada ser nibdew biex naraw li l-ekonomija tagħna terġa' tibda t-tiġrija tagħha għal dak li naspiraw għalih, għal tkabbir ekonomiku sostenibbli, għal tkabbir ekonomiku li minnu jgawdi kulħadd. U nixtieq nieħu spunt jiena ottimist ħafna anke llum. Illum hemm l-istrina, m'għandix dubju l-poplu dejjem jagħti s-sem tiegħu f'dan l-avveniment. Għandi fiduċja li llum ser tkun istrina b'mod verament differenti minn tas-soltu. Ottimist ħafna f'dan ir-rigward. Ringrazzja lilkom li żammejtu wkoll tul dawn ix-xhur kollha. L-informazzjoni għaddejja lin-nies tagħna, lill-poplu tagħna għaliex naħseb il-medja flimkien man-nies fil-front line kienet verament vitali biex. Grazzi ħafna Steve Ellul, analista finanzjarju, ċertament li tagħna kummenti ta' fiduċja anke dwar il-vaċċin, kummenti dwar il-fiduċja anke fl-ekonomija tal-pajjiż minn dak li qal matul il-programm tagħna. L-aħħar kummenti konklusivi issa wkoll mal-virologu Dr. Chris Barbara li tajb ngħidu apparti li huwa virologu huwa wkoll il-kap tad-Dipartiment tal-Patoloġija fih dan l-Isptar Mater Dei. Dott, il-kummenti konklusivi tiegħek. Nirringrazzjakom tal-opportunità għax meta rajt l-ajruplan nieżel. Emozjonajt ruħek. U għadin is-sissaġi li ma nistax nirkupra. Imma niftakru li rajna il-ħosba u ħarġet it-tilqim għalih, illum ftit qed ikollna każijiet, rajna l-polio, illum hawn Malta m'għandniex. Irridat il-qim u għacċavetta soluzzjoni tagħna. Ġifieri minn hawn inħeġġeġ il dak li jkun. Dawk li qegħdin jarawna. Dawk li qed jarawna ma għadux jibżaw jieħdu dat il-qim, jitkellmu dejjem mat-tobba tal-familja tagħna, mat-tobba taċ-ċentri tas-saħħa, jieħdu l-pariri aħna żgur mhux ser nippruvaw nagħmlulkom xi ħsara fejn ikun hemm kontraindikazzjoni biex ma toħduh se ngħidulkom, però iktar ma neħdu tilqim, iktar se nipproteġu lil xulxin. Niftakru biss li mhux COVID biss aħna naraw l-isptar imma naraw kull tip ta' kanċer, infezzjonijiet, eċetera. U sintendi naf li tgħinna ħafna l-Community Chest Fund u l-aħħar appell tiegħi huwa illi fl-istrina wkoll il-lejla jinsen kun hemm ukoll ħalli nirrispondi telefonati nejnu lil-kull. L-isbaħ ħaġa li nistgħu nagħmlu huwa li nejnu l-ħaddieħor m'hemm ebda flus illi tik daqshekk sodisfazzjon li tkun altruista għal ħaddieħor. U li nieħdu t-tilqim u li nejnu fl-istrina u ma' żewġ affarijiet veru sbieħ illi settina sodisfazzjon. U nawgura għal kulħadd il-festi tajba. Dr. Barbara, jiena ninaqat miegħek il-11:04 minuti biex ngħidu hekk wasanna fit-tmiem ta' dan il-programm daqs inqas minn nofsija oħra tibda xandira diretta oħra fuq dan l-istazzjon l-istrina ta' din is-sena jiena ninaqat ukoll mal-virologu biex ukoll inħeġġeġ lilkom telespettaturi ta' Wan biex intom ukoll tagħmlu differenza u tagħtu l-għajnuna tagħkom finanzjarja għall-istrina ta' din is-sena. Naturalment, nkunu għadin nagħtu anki rigal lill-President tar-Repubblika u l-Sinjura tiegħu lit-tim kollu li jaħdem u naturalment aħna wkoll ngħinu milli nistgħu biex naturalment il-fondi bris il-Community Chest Fund ukoll ikomplu tilajn. Grazzi mill-ġdid lilkom li kontu magħna, nawguralkom il-ġurnata tajba, grazzi li kontu magħna. Selmilkom.